Ma' 7,000 tesserat fih dan il-Partit Nazzjonalista, is-Sibt mhux se jivvutaw fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista bejn Adrian Delija u Chris Said. Ċifri ppubblikati fl-aħħar sigħat mill-Partit Nazzjonalista juru li terz tal-membri jew 33% għażlu li ma jiġbrux id-dokument tal-vot tagħhom jew ma jġeddux is-sħubija tagħhom fil-partit. F'diskors li għamel il-kap caretaker Simon Busuttil fil-bidu tal-kampanja huwa ddikjara li madwar 23,000 tesserat tal-Partit Nazzjonalista kienu se jiġu involuti u eventwalment jivvutaw għal kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Kull minu membru tal-partit, kull minu membru. U allura ser ikunu it-tesserati illi ikollhom l-aħħar sej, l-aħħar kelma fuq min ikun il-kap il-ġdid. Naturalment, dan jinvolvi organizzazzjoni kbira għax qed nitkellmu fuq lista ta' tesserament illi jekk min issejjer żball taqbes madwar qed tgħidli Rosett 23,000 ruħ illi ser ikollhom il-poter u r-responsabbiltà illi jażlu huma min għandu jkun kap tal-partit ġdid. Madankollu ma kinux aktar minn 15,000 membru fil-Partit Nazzjonalista li ġabru d-dokument tal-vot għall-elezzjoni għal ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Id-dokumenti tal-votazzjoni setgħu jinġabru sas-6 tal-ħamis fil-għaxija. L-apatija fost il-membri u t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista kienet ilha tinħass, tant li sa 8 ilu kienu biss 9,000 mit-23,000 tesserat eleġibbli li jivvotaw li ġabru l-vot. B'reazzjoni għal dan, l-ex editur ta' The Sunday Times of Malta sostna fuq ir-radju tal-Knisja li bosta tesserati la ġobhom Delija u lanqas Said. Frankament, min jgħidlek li ebda wieħed minnhom ma jogħġobni. La wieħed laqgħod ieħor. Is-sur Greg Zitt jiddikjara li kieku kien tesserat kien imur mill-ewwel biex jiġbor id-dokument tal-vot. Qal li ħafna mit-tesserati kienu indeċiżi u hemm minnhom li assolutament ma jridux jażlu lill-ebda wieħed minnhom. Fid-dawl ta' dan qal li ċifra ta' 75% kienet tkun waħda tajba. Iżda lanqas hawn ma waslet tant li kienu biss 66% tal-membri tal-Partit Nazzjonalista li ġabru l-vot, indikazzjoni qawwija tal-apatija li teżisti mit-tesserati tal-istess partit.